l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fil-qorti tressa it-tabib Silvio Grixti u 4 persuni oħra, Roger Aġus ta' 45 sena minn Ħalluqa, Emanuel Spanjol ta' 69 sena miż-Żejtun, Dustin Karwana ta' 36 sena minn Ħartarxien u Luke Saliba ta' 33 sena mill-Imsida. Dawn qed jiġu mixlija bi frodi ta' benefiċċji soċjali f'każ li dwaru diġà u persuni oħra u anke saret inkjesta li għamlet ir-rakkomandazzjonijiet u ġiet ippubblikata aktar kmieni din il-ġimgħa. Qabel daħal il-qorti, il-medja kienet barra u staqsit lil Grixti fejn ċaħat li kien imqabbad mill-Eżekuttiv tal-Partit Laburista biex iwettaq dak li allegatament għamel marbut maħruġ ta' ċertifikati folots biex persuni jibbenefikaw minn benefiċċji li ma kinux intitolati għalihom. Fuq dawn il-każi hemm persuni li ġa instabu ħatja u qed jirrifondu il-flus li ħadu mhux dovuti lilhom wara li anka kien l-Uffiċċju tal-Prim Ministru li minnu fih irrapporta lill-Pulizija mal-ewwel każ suspettuż li feċ għall-attenzjoni tiegħu lura fl-2021. Sussegwentament il-Ministeru għall-Politika Soċjali ikkopera bisħieħ mal-investigaturi biex jiġi mixtar kull każ li jmur lura għal 9 snin ilu. Sa dan it-tant fil-qorti, il-Maġistrat Leonard Karwana irrikuża ruħu mill-każ anke jekk il-prosekuzzjoni u d-difiża moġġezzjonaw xalih. Jirriżulta li l-Maġistrat kellem mal-avukati involuti wara l-bibien magħluqin, imbagħad iddeċieda li l-każ għandu jmur quddiem maġistrat ieħor.